Iż-żewġ fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista jiġifieri dik ta' Adrian Delija u l-oħra ta' Simon Busuttil qed jimmobilizzaw in-nies u jħeġġu l-Kunsilliera tal-Kunsill Ġenerali biex jivvutaw kif iridu huma fil-jum tal-Erb'a fejn se ssir il-votazzjoni bikrija u anke fil-jum tas-Sibt meta se ssir il-votazzjoni propja. Ta' Delija qed iħeġġu lil membri tal-Kunsill Ġenerali jażlu li t-tesserat jikkonfermaw il-kap, filwaqt li ta' Busuttil qed jimbuttaw favur il-Kunsilliera jażlu li t-tesserati jivvutaw f'elezzjoni oħra għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Esponenti ewlenin taż-żewġ fazzjonijiet tellaw mudell tal-polza tal-vot fuq il-profil tagħhom fuq Facebook u ħeġġew lill-membri tal-ogħla organu tal-Partit Nazzjonalista jażlu dak li trid il-fazzjoni li jappartienu għaliha. Hekk għamlu Andre Grech, membru tal-Eżekuttiv li huwa lejali lejn Delija, u Charles Mangione magħruf bħala Iż-Żubina li huwa magħruf kemm huwa tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Dan kollu wassal ukoll għal reazzjoni minn bosta li qablu jew ma qablux ma' dak li kien qiegħed jiġi mħeġġeġ biex isir fil-Partit Nazzjonalista li nsab mifni bl-inkwiet intern. Ta' Delija tisostnu li ż-żemel tagħhom ilu 3 snin jaffaċċja lil min jimminaħu jipprova jaqtalu saqajh u r-rieda tat-tesserati ta' 3 snin ilu għandha tiġi rispettata. Dawn ma qadux għal vot demokratiku ta' 3 snin ilu u issa jridu jsemmu d-demokrazija biex it-tesserati jażlu. Mela ħallihom ħajuru fiduċja fil-kaptana, imbagħad min ma jogħġbux jitlaq. Instama' wieħed minn ta' Delija jgħid f'Kazin Nazzjonalista fejn il-Kumitat Sezzjonali huwa leali lejn il-kap. Dan l-argument sostniħu wkoll Delija nhar is-Sibt fuq ir-radju tiegħu fejn aċċenna l-isforzi kontinwi tul l-aħħar 3 snin biex iqaxxtulu rasu minn kap. Sforzi li waslu sabiex kull sajf jissottometti lilu nnifsu quddiem il-Kunsilliera jew it-tesserati. F'3 snin daħ tkun it-tielet darba, ġifieri darba fis-sena. Appuntament annwali. L-ewwel darba kien hemm l-elezzjonijiet maqsumin fit-tnejn, Kunsilliera u tesserati, t-tieni darba il-konferma wkoll mingħand il-Kunsill Ġenerali. Min-naħa l-oħra d-deputati li sfiduċjaw lil kap nazzjonalista l-aktar minn darba mal-ewwel iddikjaraw li huma favur tellieqa miftuħa l-kap. Fil-fatt fi stqarrija l-ġimgħa ftit wara li l-Eżekuttiv iddeċida li jkunu l-Kunsilliera li jażlu jekk isirx vot ta' fiduċja f'Delija jew elezzjoni għal kap fost it-tesserati, dawn id-deputati ribelli qalu li huma kontra li Delija jtellaq waħdu, iżda rridu jitfgħu żwiemel tagħhom kontra Delija. Fuq l-Independent u Times il-membri tal-Eżekuttiv Nazzjonalista u l-eks deputati nazzjonalisti Richard Muscat u Paula Mifsud Bonnici kitbu favur li t-tesserati jażlu kap ġdid. Fl-artikli identiċi huma attakkaw bla rażan lil Delija u qalu li jeħtieġ isir xi ħaġa biex isalvaw il-partit mill-istat diżastruż li jinsab fih. Semmew it-telfit elettorali tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsillu Lokali li ġraw taħt it-tmexxija tal-Delija u qalu li l-kitba hija fuq il-ħajt.